Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Beati Pauli Restaurant. Reġa wasal podcast tiħon, ringrazzaw da kolla għedin seguna fuq il-pagġna ta' Facebook, fuq il-YouTube u fuq il- X'inhi din? Għaxad ma nistax rajt għandiku. Għazana konna laqatu segreti, un bat immurjena u neru najdilom kollox in-nis. Isna segret ta' Fatma. Ole, ma inti kollok għaffajt xtaħbi fil-ħajja. U mux dejjem. Ma tanċi kollok għaffajt xnaħbi. U lex naħbi, zidni naħbi. Mandis naħbi. Ġieli ġej f-situazzjoni illi ħbejt affajt biex ma weġġax il-ħattijħor, dik iva. Dik iva, u anka jinnaf per eżempju l-sifer, u tkun persuna tajx wahdek. Ma ġieli per eżempju taħbi xaħġa d-dar, diħan istaqsija l-mistidentana. Naħbi xaħġa d-dar. X'naħbi? Jiddaf kollok xaħġa, ma tixturija l-ommok, per eżempju, inti fil-kastijak, il-mabbi taħbi għad-dar. Mux naħbi. Per eżempju, għandik eżempju, kollok kontraċettiv inti. U naħbiħ. Taħbiħ, U x'naħbi. Għaf għandi naħbiħ. imma inti issa ju minn dejjem. Minn dejjem. Imma għaw per naħbix. eżempju zaza jaħbuha biex ma tarħix il-mami. Forse xiddejqu. Ju għax jistħu per eżempju. Ma ntomx għalfejn. Mela, l-missidentana tal-lum mandu xaqsam xejn mal-kontraċettivi. Xisu. Anzi, s-sujġett huwa ferm differenti, però. Xorta għasiru nafuħ, taktar mill-fiċin. Però l-laqda li jmexxi biex ngħidlek jidilli illi kella sezzjoni fej kienet għada tipproteġi jinnaf per eżempju abbuż sessuali fuq ix-xogħol per eżempju, eċċetera. Qed nirreferu għas-segretarju tal-General Case Union, Josef Buġejja. Min semma dan il-program fuq il-Facebook biskuttin ma nafx għalfej. Għadu għatma għalli għalfej, semmiħ il-biskuttin jinsab il-Furjana, fit-ċentru. Għoddim il-Fenicia Hotel. Għax oriġinali. Aħer semmejtu il-Mandraċ, per eżempju. Għajma, għax oriġinali. Il-Due Balli. Il-ħin li xandar kellu jkun fl-4 ta' warlof sinar, fejn dak il-ħin in-nies. Tradizzjoni jkunu miġburin mal-mejda jħedu t-tew il-biskuttin. U l-biskuttin ifħal il-ħmir. Għattajta kull darba li. Mela, dik nfakruwa. Mela ma għanna l-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union. Imma aktar stidin bħala l-ħabib tagħna, Josef Buġejja. Isma, ħansellem il-mami tijaw, għax lajċan fira fil-konċert Kalamita. Għat li mussew, ħatablu fuq Facebook biz. Għax għazat, jena t-nġi. Issa ħajkollok tmur, tixalila Facebook biex tara li l-ek zgur. Ġattela, dal-ħodu. Il-mammi tijak kienet waħda minn dawk li qabżet għalija u għalik. Mela, ħafna. Meta kena l-kwistjoni ta' naqsunna program minn fuq il-One Radio, meta il-riċetti telfu il-ġob, kienet waħda minn dawk li qabżet għalija u għalik. ħafna. U nirringrazzja ħafna. Mela, Waħda mill-li għamlet li kuraġġ għattejja, kemm minna prezzana. Le, ta' prezzawħam ħafna, peress li ma taħroġ ħafna, il-radio u kompanija. Il-konċert ħadet pjaċir? ħafna. Mnalla ġibta għatlek. Ejja. Nselmu la minnaw. Mela. Għani bda b'di-domanda jena. Jena mindu tliftlommi ħajti imbidlet totalment ta' taħt fuq. Sirt nibki iktar malajr,
ma noqgħodx ngħidha di, imma ħafna drabi nibki iktar malaj, anke nkun qed nara film pereżempju, xejn emozjonali qed ħeqbiż l-dmoħħ. U sirt naf kemm meta titlef l-ommok u l-missierek, imma meta titlef l-ommok tkun tlift parti kbira minn ħajtek. Ħadd ma jista' jirrealizza sakemm tiġri għal ħares qatt. Ir-rabta tiegħek m'ommok naf li kbira ħafna. Għaliex tħobba daqshekk? Dejjem konna ningolawha, dejjem. Għaxan dal-karattru tiegħek? U missieri kien iktar bniedem riservat. U meta miet il-papa, xien il-papa tiegħi miet ilu naqra ilu kważi 14 sena. Iktar amalgamajna, jtajli inti issa raġel li tejni ħappost missierek. Ħappost missierek, jaħasra. U mbagħad iktar u iktar twemmin u l-beliefs. Ommok iktar trade unionistika u għax meta qabża tal-iju għalik għaddi issa segretarju tal-ċerku. U ma tiddeja minn xejn minn dak kollu li tħoss li ġust titkellem għalih. Iva. U s-siba ta' soċjalista tal-prima klassi. Iva, dak it-tipek. Fil-fatt jina meta nkun iva ħafna. U dejjem nieħu fil tal-affarijiet li tkun qed tgħid fuq l-affarijiet tal-ħajja, l-pensjoni, l-oli tal-ħajja. Ikollha raġun. Daw l-affarijiet. Ikollha raġun. Ija. L-aktar platt tajjeb li sajja rommok. Koka prima. Ku kellek tistidelli li u l-George Niklu għantommok, xtejdi l-assajrinna? Biex najdu la proset. Naħseb tant kemm li titfixkel. Iva x'issajjar tajjeb ħafna bħal kolom u riċetta tagħha segreta. Per eżempju Tommi jiena il-kussu l-missjaħ il-kussu per eżempju. Le ta' ġejjen tagħmel ġejjen tajjeb ħafna. Proset. Ħafna. Għajdina nippruvaw xi darba. U l-aħħar li mort. mela. L-aħħar li mort biex nagħmilha xi ħaġa kella xi ħaġa fit-television u mort hemmhekk u kilt hemmhekk u qalt li l-isbaħ ġurnata x'qed tikol hawnhekk. Ejja. U għamlet tarja moqlija. Dik il-favorita tiegħi. Però tindulhom titkellem fuq ommu b'emozzjoni. Kulħadd jiena ninkwita ħafna meta xi ħadd jiġi jgħidli kelli xi ngħid mommi, ja ħasra mommok ikollok xi tgħid. Mela, Josef minn fejn hu? Mill-Ħamrun. Ħamrunis. Ma'met, kont noqgħod il-marsa dik argument li jkolli ta' spiss minn fuq ix-xogħol, minn fejn tajt li inti jekk hux fejn kont toqgħod, jekk intux fejn twiliet, jew fejn int Ma'met. Lek jekk fejn twiliet kulħadd il-pjetà pereżempju ta' żmien. Hija ħattart. Dik oħra ma niflaħix. Ma mhux kollha l-isptar twiliet. Dik ma niflaħix. Il-maġġoranza. Jiġi xi ħadd jgħidli minn fejn, ngħidlu mill-belt, jgħidli lent mill-pjetà. Mhux ovvja li l-isptar twilidna St. Luke's ħafna minna. Imma fl-antik Kif tiżillement tal-pjetà? Mhux fejn titrabba inti minn fejn inti. Imma qabel kienu jweldu d-dar. Ġifieri jekk tkun tqila u titweled fuq tal-linja, inti minn fuq tal-linja. Ma'met il-Ħamrun u ngħid darba kien hemm wieħed, għatlu għalfejn jismek Ġovan, għaliex hom missieri. Għamlu Ġovan. Għamlini dana għamlu riċetta biex jagħmluni Ġolvan. Allora semmewni Ġovan. Ġovan. Meta twelid tiegħu? 17 ta' Marzu 1968. L-inzana qabli twiliet, jien 69. 68. Ġent kważi l-età tiegħi għandek. Ekku. Inti Inti kważi tiegħi. Jiena sen iktar minne. Għaxi dar żgħiru. Jien dar żgħir, sorry. Mela mhux hekk. Anke Josef. Josef għandu karattru mhux ta' bxejqiegħed segretarju tal-Ġeorg Union li tħobbtejn ħafna int. Għadda xogħol biex tgħin. Edha fik. Kif tara Ġeorg Union llum kun sinċir? Ħdejn ta' qabel. Għandkom iktar xogħol, kien hemm iktar il-valuri baqgħu l-istess, imma d-dinja ta' xogħol inbidlet, allura Ġeorg Union tinbidel bil-fors, il-problemi qegħdin hemmhekk, id-dinja ta' xogħol kif qed tinbidel da kontinwament tħalli dak kollu li hemm matul iż-żmien biex jippruvaw ċertu affarijiet ma jagħtux il-benefiċċji li għandhom jagħtu l-ħaddiema, pereżempju jekk nieħdu inna fil-platform workers. Ġifieri daw laqas kienu jissejħu impjegati.
sa kulħadd igerger għax jarawhom għaddejjin fit-toroq, imma huwa faċli li torna minn fuq il-mobile li kienu jġibulek id-dar. Xem wara ma Kif ħadd ma kien inbidlet jagħti s-soċjetà, każ. U kien bis-saħħa li għamilna kampanja sieħa bħala Jokers Union biex daw il-persuni dew jingħataw dak kollu li tagħti il-liġi l-protezzjoni li hemm, saħħa u sigurtà, paga bażika, bonuses, health and safety, l-affarijiet kollha. Fil-bidu għad li intom kontu tipproteġu wkoll ħaddiema vera tidħol il-qorti mbagħad minn abbuż sesswali fuq ix-xogħol u xekk. Iżgur. Tiddiskutu għadi. Hija mela jekk ikun hemm każ ta' xi ħadd abbuż jew inkella jkun hemm mhux abbuż sesswali biss, jista' jkun hemm abbuż abbażi ta' politika. Bullying, pereżempju. U bullying, u harassment. Titħlu fihom daw. Hija żgur mela, żgur li nidħol. Ovvjament morru legalment mbagħad. Għandna tim ta' avukati aħna barra s-segretarji, għax is-segretarji fin-natura tagħhom huma daqs avukati, jagħmlu argumenti, fil-fatt anki jieħdu sehem fil-proċessi tal-qorti barra l-postijiet tax-xogħol. U kull abbuż, kull grievance li jkun hemm fuq il-post tax-xogħol jiġi jgħaddi min-naħa tas-segretarju ma' mill-preżentazzjonijiet is-segretarju biex jiddefendi jagħti vuċi lil dak li m'għandux. Fl-opinjoni tiegħek imma din nasaġeraw, pereżempju, hemm min forsi jinqeda b'daw l-affarijiet ukoll biex ikisser ħadd ieħor ma nafx, pereżempju, jekk jiena nidħol l-uffiċċju ngħidlek bonġu sabiħ, pereżempju, bonġu sabiħa, ġieli tkun fħalqna di. Jew ċaw bello, ċaw bella. Hemmhekk qed nagħmel. Qed tiftantak jiena x'ngħidlek ċaw bella, pereżempju. Imma il-harassment ikun meta min qed jirċievi l-kompliment ma jkunx la talbu laqas aċċettah. Ġifieri mhux ġast. Għaxat sabiħ, jew sabiħa. Ġifieri il-mod kif tagħmel l-affarijiet, il-mod kif tajt. Għax ġieli tajtejja sabiħ u ma jkun sabiħ xejn, pereżempju. Għakun drajta. Pereżempju hekk ngħidilek ħafna di. Anka jien. Bonġu sabiħ. Xorta etikament inti m'għandekx. Bani fil-ħu. Isma, ħana millek mistoqsija x'naħseb tottalija bħala. Fil-ħu. Isma, għax din tottalija tajjeb, mela ħantik naqal istampa. L-Uffiċċju Kalamita qegħdin 5 u ħaddiema, imma qed nagħti eżempju, jien biesem membru tal-General Workers Union, pereżempju bħala Alfred li ma jridx jiffirma l-ċekk. Għaż dik oħra, għax qabel qallek li dal-aħħar x'in jara film joqgħod jibki, anke biex x'in jiffirma ċekk tiegħi jibki tibżax. Jien naqbes għalik. Għaw niċċajtaw tajdi. Il-paga hija sagrosanta. Naqbes U le għalik. niċċajta dejjem ikun fil-ħin. Ħaddim wieħed f'kumpanija ta' 10 ħaddiema, imma dal-wieħed biss jgħat mal-General Workers Union. Naqbżu għalih. Xorta tidħol Hija il-Union. żgur. U jkollna każijiet hekk. Isma, u semmejt ta' delivery. Ma bajdu ħaddema ta' Kalamita, issa għandhom jinkitbu fil-ġewn kazjoni. Min għallek li medis fil-General Workers Union, skull waħda. Għadma tajt kasa di fil-verita. Ma loqgħod attent, għax issa ngħidu lek ħaġa ma tgħidilniex. Le, titlu xej, sorry, ta' Le, rridiet kun issa. Sinti taqbes għalija jew għalijom? Għalihom. Għalina. Le, ma, sorry. Għalihom. Imma jekk l-employer ikollu raġun. Mela. Jekk min ħaddem għandu raġun. Le, jekk inti Sorry, ta' mux dejjem il-ħaddim għandu raġun. Le, mux dejjem il-ħaddim għandu raġun. Pero naħseb fil-kas tiegħek kif qed jgħidli Ġorġ, naħseb Il-ħaddim għandu raġun. Naħseb hu għandu raġun. Jien għandi raġun. Tittara jixraqlux il-ġek. Għati ċans. Għaxaf, sekka Naqra oħra, oħra. di importanti. Il-paga hija sagrosanta. Dejjem. Fil-fatt, jien anke l-ħaddiema dejjem għattilhom, jiġbru l-flus biex jitħallsu l-ewwel il-pagi. Għax il-paga tal-bniedem irid jgħix biha. Sewa, jħallas il-loans, whatever. Ġiri kagħum każijiet fejn il-pagi ma joħduhomx, Hija ikun hawn ħafna. Żgur. Fil-fatt, qabel kien ikun hawn ħafna, fil-fatt kien hemm anki sar fond ta' garanzija, imma l-paga hija sagrosanta huwa dejn jissejjaħ privileġġjat. U kien hemm okkażjonijiet fejn il-pagi ma tħallsux, għax ikun hemm il-post tax-xogħol hija f'sitwazzjoni prekarja ħafna. Imma meta tmur il-rati, per eżempju, kumpanija għal qed falliet titħallas il-ħaddiema. U ma li jiġu fl-ewwel post jew l-ewwel ma jiġi l-bank u mbagħad. Le, huwa għalhekk huwa dejn privileġġjat jissejjaħ, però jieħu żmien u mhux il-paga kollha tkun privileġġjata, parti minnu huwa privileġġjat. Però tieħu tulu u tkun sitwazzjoni letteralment tal-biki. Le, infatti. Ħdimtu ma tkunx taf lek se titħallas. Law is-Segretarju Ġenerali nista' nħabbarlek li dal-waqt se nippreżentawlek
lista ta' affarijiet li bħala ħaddiema ta' kalamita nixtiequ jekk fil-każ fi żmien Safdu fuq iħaddu fi l-intervista żmien fuq Josef. 24 sija ma jaslux li nassibna bil-qeda fuq it-tritoni. Daqsek. Daqshekk nistarikjaw. U ħan irrappreżentom jiena. U għattara jirrappreżentana s-segretarju ġenerali. Ivan, Nixxa kaxxa pasti għaddi minnem u għadda bilkom. Tara kif jitratta l-ħaddiema? Ħażin, Ma tistax tagħmilha dik. le. Toqgħod tissota l-nies. Le għat li kaxxa pasti u għaddintijilkom. Tissota Mhux l-nies. għadda bilkom, sorry. Għatu batu avukat. Isma, semmejt il-ħaddima, per eżempju, ta' deliveries. Nafu li il-maġġoranza tagħhom huma barranin. Le, għandhom fera tal-barranin. Ekko sejlek. Di ma jafux ħafna barranin. Għamlita diffiċli biex il-General Workers Union taqbes għal dawn il-ħaddiema. Iktar diffiċli iva xe kollhom barra li għaw firxa kbira ta' ħaddiema barranin. Ġifieri aħna fi żmien jew ieħor mhux kollha f'daqqa, fi żmien jew ieħor kellna fuq 31 nazzjonalità differenti ta' membri. U ħafna minnhom ikollhom kulturi totalment differenti minn tagħna anke fuq il-qasam ta' trade unionistiku. Però aħna għandna kważi jinbidlu ta' spiss ta' ġifieri kważi 6,000 membru barrani. Ħafna minnhom ġejjin minn pajjiżi Mela għax barrani m'għandux drittijiet. Żgur li għandu drittijiet. Li hu drittijiet aħna jew naraw. fil-pajjiż. Wis probabbli hemm min qed jarana u hemm min ħajkummenta anke fuq dan li qed ngħidu li jgħidulek isma' kemm ilhom ġew il-barranin fejn qabel kienu jagħtu 7 euros is-sija, issa daħlu l-barranin qed jagħtu 5 euros is-sija, l-Maltin tittaċċetta bil-5 euros is-sija l-bija ħabbat bipiħor. Ma dejjem veru di. Titħlu Għax ma intom naħsibx bħala barrani union. barrani ħajoqgħodlok jitħallas bix-xejn ta'. Ija ma Ħanajlek, ifimni, għawċertu barranin, Fred, u għalek għaw ħafna anka problemi. Kif jista' jitħallas bix-xejn jekk imbagħad qed jikriflett u jitħallas. Iva, imma barrani, u għalek anka fis-sol tiegħi żdiedu daw l-affarijiet u barranin qed jispiċċaw anka bla Jekk ma saqaf. jkunu xejn 50. Għaliex hekk inti qed ittieħ 5 euro u jaqilbu għal flus tal-pajis tiegħu, 5 euro fil-pajis tiegħu, tiġa ħafna kbira li wis probabbli l-5 euro li inti tittieħ fis-sija kieku jgħid pajjiżu ħajaqla ħafjumejn. Għajdlik il-laħwejn kam ħajkel. Imma xiniġi biex jikri, biex jiekol, mbagħad hemmhekk jibdew il-problemi. Isma' l-intervista mhux fuq il-ħajja ta' Josef issa. Ija u fuq l-Union. Soċjetà biex tirreġenera Mhux ruħha. akkat int fil-bidu. Ir-rata ta' twelid tkun 2.1 bil-fors jew iżjed. Okay. Issa Malta qiegħda 1.1. Ġifieri m'għandniex twelid biżejjed biex insostnu tkabbir ekonomiku u nirreġeneraw anke nżommu l-pensjonijiet. Ġifieri l-uniku mudell li hemm huwa li inti ġġib il-barranin. Issa għandek iġġib u s-suq tifqgħu kollu bil-barranin, le naħseb irid tkun hemm bilanċ. Imma jekk nieħdu s-settur tas-saħħa li ħafna ma jridux imorru jaħdmu fiha. U mhux biss minħabba l-pagi, imma għax huwa dedikazzjoni kbira li mhux kulħadd lesti jagħmilha. Issib tirreplace ħafna barranini meta l-mami kienet l-isptar, għamlet 5 tiem l-isptar. F'5 tiem darbtejn kien hemm Maltin, il-bija kien hemm tobba kienu Amerikani, kien hemm keres Filippini, keres Ingliżi. Isma' jekk treħħi l-barrani imma di verità. X'tagħmel u ma tagħmilx anke fil-postijiet tax-xogħol tagħna. Ġifieri l-ammont ta' ħaddiema li hemm bżonn już jeċċedi t-twelid li qed ikun hemm u tfal li qed nipproduċu. Issa ħafna nies qed fil-fatt il-qatt l-aħħar statistika li ħarġet f'Malta barra l-barranin kien hemm xi 850 ruħ. Ġifieri l-Maltin mhux isibu xogħol, isibu xogħol u qed imorru għal xogħol li huwa ħafna aħjar minn dak. Qed imorru għal livelli iktar għolja, managers. Korsi wkoll semmejt l-isptar, semmejt il-mami tiegħek, mhux se ngħid għall-mami tiegħek, imma hawn anzjani u hawn anke dawk li mhumiex anzjani li bl-Ingliż ma jifhmux. Meta intom qed titkellmu mad-direzzjoni tal-isptar, tajjeb, jista' mhux sptar tista' tkun dar tal-anzjani. Ma nafx, isiru taħt li tisma' hemm bżonn li għall-inqas ma' 5 barranin u kun hawn 2 Maltin. Il-lingwa hija l-ikbar problema li jkun hemm. Għaliex dawn tmur l-isptar, Fred, Xi professur Russu. Le, tmur l-isptar koppja li ħadd minnhom ma jaf bl-Ingliż u tara li dan it-tabib għax huwa barrani jfittex ma l-isptar jekk hemm x'ners bil-Malti biex tiġi tispjega l-koppja. Il-mami waħda mill-problemi li kellha ma kienx tifhem bl-Ingliż.
Mhux il-mammi Suwa ma biss. kienx jitkellmu bl-Ingliż, ġifieri il-lingwa hija problema u l-gvern mhux mal-ewwel permess ta' residenza, ma t-tieni permess meta jiġi mġeddet qed jagħmel courses fuq il-Malti u fuq l-integrazzjoni hija importanti. Ma tgħidx li barranin ħajtalmu l-Malti hekk blum. L-ewa lingwa diffiċli, imma Aw minn 20 sena biex talem tista' il-Malti. Isma' tikkomunika minn tal-mufxar, ġifieri. u naħseb Insomma, titgħallem il-Malti f'xar. Jek toqgħod fil-pajjiż u taħdem. diffiċli xi Ma mhux titgħallem il-Malti f'xar, il-Malti hija tqil. diffiċli. Ija, ma tipprova, Fred, Imma- għal-inqas klim bażi. Inti timmaġina jien immur wejter l-Ingilterra u nkellem il-klijenti tiegħi bil-Malti. Jiena naqbel ma dak li għat meta professur Barrani rrid jagħti xi aħbar jispjega l-Mart li xi ħadd għalin Malti li ma naħseb jifhimx bl-Ingliż. Hemmhekk għandu jkun hemm professur Malti u professur Barrani. Jew biex mar xi ħadd jitkellem. jagħmlu translation. Hemm arners, Jew jew nurse. carer, Tkun ikbar problema meta l-persuna barranija ma tkunx titkellem ħafna tajjeb bl-Ingliż. bl-Ingliż. Però Għax din ikollha- l-idea, għandek problema Josef, ikbar. importa tagħmlu messaġġ edukattiv il-Workers Union li l-ħaddima barranin huma bżonn jużi għal-pajjiż. Jiena meta nisma' xi ħadd jitkellem kontra l-ħaddima barranin, ngħid dan ma jafx qed jgħid. Għaliex il-barranin jiġu li jaħdmu sewwa qed iħallsu t-taxxa, ma jieħdux pensjoni lura, jitilqu u jtietu kontribut lil pajjiż għax da imur jaqta' xarru jrid. Is-supermarket imur, jikrifret irid, ġifieri taħallu l-flus ukoll hawnhekk. Żgur. U anki bħala ħidma, għall-investimenti li tisiru Malta, hemm bżonn il-ħaddiema. Mem, ġifieri għandna problema fil-fatt iddiskutejnija dal-aħħar fuq id-demografija li l-soċjetà il-Maltin qed jixxieħu u tfal mhux ikollna biżejjed. Ġifieri inti biex iżżid tiġġib il-ħaddiema barranin bil-fors. Issa, li hemm bżonnhom hija u huwa argument populist ħafna li tajt isma' l-ħaddiema barranin m'għandniex bżonnhom daw qed jieħdu xogħol il-Maltin. Kieku jiżdied il-qatt tal-Maltin iva, nista' nifhem. Imma li l-qatt Inesistenti l-qatt Malta. Mhuwiex. Xi elf. U anki il-figuri li jibdew ħerġin ikunu fenomenali u ma jkunux viċin, laqas viċin ir-realtà ta' xaw u ma u xi qed jagħmlu ma jagħmlux. Jien l-inkwiet tiegħi jkun meta ħaddiema barranin ma jkunux koperti fi ftehim kollettiv jew f'post organizzat u jsiru l-abbużi fuqhom. Taħseb li wasal iż-żmien ma nafx li jkun hemm liġi li minn ħaddem irid iħeġġeġ l-ħaddima tiegħu li jkunu funjen. Fil-fatt aħna inna Ma lo jaqbellu jkunu funjen. Aħna inna xi erba' Tajba snin. di. Aħna għaliex inti idejjek bil-wuzzija għal-belt. Le. Le, Jiena tajt Għax ma tagħmel xi Jien ħaġa. naqbel li għandhom jkunu fil-jum. Jiena Aħna- per eżempju ħafna snin ilu qabel kont nafijak, kont Aħna naħdem xi ġo erba' fabbrika, snin. kont naħdem ġo fabbrika li l-owner, all right, l-ewwel ħaġa li jgħidlek fl-interview, mela il-ħaddiem qed fil-union, inti les li tidħol mal-komplement tal-ħaddiema, jekk tgħidlu li qas dik mill-interview. Aħna n-erba' snin nargumentaw li kull ħaddiem għandu jkun automatikament membru f'union tal-ima Jażelu. jażelu, imma u ngħidu wkoll li anke l-employers għandhom ikunu fl-associations. Għax hekk biss tista' taqta' l-abbużi li jkun hemm fuq il-postijiet tax-xogħol. Jiena bħala U l-abbużi li naraw f'postijiet tax-xogħol dal-jiem kien hemm artiklu fuq persuna li ġiet terminat meta nbat lura pajjiżu biex jara l-ommu għax kienet qed tmut u ġiet terminat laqas kien jaf x'qed jiġri. Ġifieri waqt il-Covid rajna diversi pastażati li ħaddiema ġew terminati b'SMS jew kellhom jieħdu ħlasijiet u ma ħaduhomx. U pastażata kbira, abbuż laqas nistennieh f'soċjetà demokratika u progressiva bħal tagħna li tipprova tagħmel il-flus minn fuq dem ħaddiem ieħor. Persuna. Jew kellna persuna li waqgħet ġo sit ta' kostruzzjoni u qabdu għatefgħu fuq bankina u qalu ħajt daqqa ta' karozza. Mhux affarijiet li jsiru. Assolutament. għax bħal dak li kieku il-bniedem u għaxkora ramel. Għalihom. Ġifieri bħala union. Nħaġġuha. U inna nargumentaw fuqha żmien u qiegħda Fil-verità minn ħaddem fil-manifest elettorali ta' partit politiku biex tiġi introdotta. Għax hekk biss tista' taqta' l-abuż, self-policing. ekku, naqbel. Min ħaddem iktar jaqbillu jkun f'union, għax ħafna drabi ħer raġuna mal-union għax taftuħu r-raġun inti milli tirraġuna direttament mal-impjegat. Speċjalment jekk għandek xi 50 ħaddiem kulħadd ġej jgħid tiegħu. Hekk għall-inqas għandek rappreżentant tal-union
U il-bizat kollha li kellu jisiru li meta jgħidu, per eżempju meta kienet konna din ngħidu li l-korpi disciplinati għandhom jidħlu u jkunu membri fil-union mingħajr id-dritt tal-istrajk. Ir-rivoluzzjoni li kellha ssir ma saritx, kulħadd huwa kopert biftehim kollettiv, daħlu, baqgħu mixin. Huwa mod progressiv kif tmexxi. U illum il-ġurnata anke l-Unjoni Ewropea qed tirrikonoxxi il-collective bargaining li huwa għodda biex inti tejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tiegħek. Fil-fatt fuq direttiva minnhom qed tkun li 80% tal-ħaddiema iridu jkunu koperti dak li jissejjaħ. Jiena rajtek u waqafna issa ħanamlu domandi differenti. Miħi kemm nifilħu. Veru ksirtni. Isma', di inti ġirid tikser xi ħadd. Le ma niksirx għax jiena għazanja għasmirraħa, veru ħadd kellem u xi nibki. Isma' semmejt per Isma' eżempju semmejna l-pulizija. fil-programm. Sorry, George. Inti tħobb taħbi, ġiri taħbi xi ħaġa? Naħbix naħ. Id-dar pereżempju ġiri tħaltu ħbejt xi ħaġa? Le. Daj tħi tagħmilha. Mhux vera. Inti tagħmilha biss. Le. Ħadd ma jagħmilha. U x'ħadd ma jagħmilha? Int biss taħbi. Feħbet naħbu. Ġifieri inti qatt ma ħbejt xejn id-dar. Le, ma s-sedna. Ġiri kellek pereżempju 500 euro ħbejthom? Id-dar. Eh. Ma jnissa ngħix waħdi. Kontra ġifieri ma liġi. tantx. Tajjeb, ikolli l-pagu jħoddi li xi ħadd. Ma jnejx waħdi. Il-cleaner, pereżempju. U għadak xadda x'jaqsam. Oh, mhux qed nemmek qatt ma ħbejt xejn id-dar. Lex, lex Mhux vera, mhux qed nemminkom. Sorry. Meti tgħix għal rasek. L-uffiċċju ġiri ħbejt waħdi. Allura mhix tittaħbi. Le, ma jekk xi ħadd jiġi, jekk għandek ċurket tad-dem. Għaj, ma kieku għamilta jint il-mistoqsija għamu l-wiefen. Kieku bdiet Zomma, ix-xitwa. jekk għandek ċurket. Ara meta kont tifel kont ngħix għand ommi jaħbejt affarijiet. Per Ma rridx eżempju. newri l-ommi. Per eżempju, tara kif kien jaħbi. Imma jekk jien għandi U ċurket. Għatma ħeba xejħej. Imma jekk għandi ċurket, taf għandi naħbeh minn Santa ommi. Maria Coretti. Għatma ħbejt xejn inti fħajtek, ġifiri. Jekk għandi ċurket. Ġifiri, jekk issifer inti. U ġo kamra ta' hotel. U għandek il-flus, ma taħbijomx. Imma, Ħalli fuq desk. Jienet nieħdok li naħbi, għajt mux kienet il-mistoqsija fil-bidu, jekk jiena naħbi xi ħaġa minn ommi. Le, mux dik. U mux kulħadd Mhux kulħadd jaħbi. jaħbi xi ħaġa. Oġġetti taħbi d-dar. Jekk għandek bħalma tinti flus. ta- Ngħid per eżempju ġemma diħla ħansifer, ara, da ma nitfaħħomx il-bank għax għandi. Ġviri, Nitfaħħom Josef, x'imkien. għax tarok tiċċassa. Ġen ħares lejkom għax Ġviri, inti, ġieli xrajt rigal lil-tad-dar uħbejtu, per eżempju, sa' kem jiġi l-birthday, għat maħbejt xejnt. Le, ma jien id-dar. Jekk joqgħod għal waħdi. x'ridu jaħbi. Issa, jekk jiena xrajt kont rigal. mommok. Le, meta kont mommi hija. Le. żgur. L-uffiċu ġokkazjoni, għat Żgur. maħbejt xej. Le. U issa ħajajdlek hawnhekk jekk jaħbix l-uffiċċju Le, tal-ġeneralizzazzjoni. Anzi, ħalli l-affarijiet kollha jiġru, għandi affarijiet li tawhom li u għadhom hemmhekk ilhom xhur hemmhekk. Maliex, issa, jekk jiena xrajt rigali l-Alfred Zambitu ġej id-dar hija naħbih biex ma jarax minn l-ewwel. Alright, mela ġiri ħbejt. Imma mhux li naħbi xi ħaġa. id-dar. U inti għat maħbejt la xej l-ommok. Le, għat maħbejt. U tikdibx. Ma Ma jistax ikun. Sir taħbila. Ma jistax ikun. Skont x'naħbi imma. Inti Jien naf fil-bidu għad. kellek relazzjoni ma xaħat li l-ommok, per eżempju, ma toġobix di relazzjoni, tajdix maħbejt ilix. Tara bdejna. Għal-bidu jom, bat le, din-lażlija tiegħi. Imma ġili ħbejt. Imma inti taf sa. Kull bniedem jaħbi xi ħaġa. jaħsra. Fil-bidu għad, xaħġa li ħatweġġa li xaħat taħbija. Ekko, rajt, imma l-bqija ġizna. Taħbi għal-bżon kultant, per Le, eżempju. wa. U mux dejjem. Imma inti tagħmel distinzjoni naħseb bejn U fil-li taħbi. għal-ommi, u fil-li għal-dar, u fil-li għal-regali, u ħawatni skull wahda. Meta bdejt. ħaġa morna l-oħra. Anka li taħbi inta separa l-ommok. X'naħbi? Insomma, ejja. Meta bdejt impejja. Jien naħbeli, x'naħbi Ma l-għodu, tilhomx l-għodu. il-ġenituri, għax joqtonni missi. Milu s-sifer uħbili biex ma jidlix s-sifer. Għara mux veru, tanu rik iċċet. Ejjin naf, bejni. Għax, inti rappresentanti għajataw. Rik Inti iċċet. tħossok ħamru nis. Għara ma tibdix il-xol ta' segretarju tal-ġeneral Kazjoni Minissa.
Le, Ħalli jidħol fil-union l-ewwel. le jgħat fil-union. Ġeġajat fil-union. Titnorik, m'għandix il-portmoni, għax norik anka l-kart. Isma' jiena ta' 17 sena, Membru fit-18 kont fil-union. fil-union jiena. Żgur li ħossni ħamru nies. Tħossok ħamru nies? Fraħt ma taħadu l-lik, per eżempju? Żgur. Tmur San Gaetano? Iva. Iva. Kull sena. U kont flaqdit ħamru nies, jien immaġina wkoll. Le, minix daqsek. Karit li nkun. Qatt ma kont f'kumitati fil-ħamru, Le. imma xorta ħamru nies. Tmur tarom jilagħbu l-futbol? Ma tantx ma tantx kolli ċans laqas. Imma tuħu gost li huma Ejja, champions, żgur. saru champions Żgur. ta' Malta. Żgur. Tajjeb. Xaqab biżilek l-aktar, jo. Inti. Jew jiena. Le ċajta. Ġieli, L-intolleranza. ġo okkażjoni. Ejja, żgur. L-intolleranza u traskuraġni tal-affarijiet. Li nkun naf li l-persuna kapaċi tagħmel xi ħaġa ferm tajba u tagħmilha ħażina jew ma tkunx daqshekk tajba. Traskuraġni idejek. Traskuraġni u mbagħad fis-soċjetà tagħna l-intolleranza u innuqqas ta' rispett lejn xulxejn. Per U eżempju, rridu nispiċċaw mhux nikkritikaw l-argument, imma rrid nikkritika l-persuna u najru xulxejn. personali, mod personali. U ma niflaħx iżjed nisma'. Per eżempju, l-fatt li l-Maltin fl-opinjoni tiegħi ma jridux jitalmu ħafna minnhom biex iżommu l-indafa, per eżempju. Kulħadd tal-almaws dik tirrabjak? ħafna. Ħdejja jien noqgħod il-pjetà u hemm ħafna flettijiet. Ma nistax nifhem fil-flets għandhom il-karta meta joħorġu l-boros u qatt ma joħorġu dolodu ħrixt Ħatajdli. u nsib il-borza sewda li supposta toħroġ. Dit Ma nistax għalija. L-lum għamil post jena, l-dena waħlu ċitazzjoni, mistax ikun. Din nixtieq nagħmel xi ħaġa, pereżempju, aħna il-gargur, iż-żibel jinġabar fil-għaxija. Il-kunsill lokali, għax malli jaħer xi ħaġa mbagħad il-kunsill. Jgħar is-sindku. Il-kunsill lokali qabel inqalbet dil biex jinġabar fil-għaxija, ma nafx kemm il-karta bat id-dar jafża bil-Malti u bl-Ingliż miktub isma' ħajbda jinġabar wara s-sitta ta' filgħaxija. Jekk tmur issa tara triq mimlija, u damu mhux barranin, jiġifieri dawk li jqogħdu jwaħlu għax barranin. It-triq tiegħi m'hemmx Jina se waħda barranin Malti. mill-fatturi hija li jinġabar wara nofsinhar. Jina naqbel li għandu jinġabar fil-ħodu, per eżempju. Tagħna fil-ħodi. Ħataħlisa. Tana filgħaxija wara s-sitta. Ma nistax nifhem. Bil-forsa għandha ġurnata, mistek inti tkun ħieles. Ija, minn tijaf għandek toħroġa fis-sitta, toħroġa Jek forse mux fil-ħodu. ħatkun id-dar. Allura, hu paċenzja, hu da miegħek u wara miegħek fis-skib. Għamela Kull waħda u daqżan skib fuq sitta wara. Mela x'ta' kemm bżonn għala leġi li għamilta. Jiena bniedem li nipprova nimxi u nemmen li nimxi ħafna. Ma regolamenti, il-regolamenti jgħidilhom hemmhekk biex jipproteġuk. Ekku. Jekk jiena s-sibt noħroġ il-borza sewwa u noħroġ għas-sibt, sidja li tkun m'għaddix għalfejn għodni kwieta, imma li nara l-ħdud, li naf li m'hemmx ġbir ta' l-ebda borza ta' tip ta' skart u joħorġu l-boros is-sibt, il-ħadd ma nkunx niflaħa. Dik le, mhux ovvja. L-aktar plat favorit ta' Josef apparti t-tarja bħali Ħut, ħut. Daqsek? ħut, Ġewx ma jħobbux il-ħut. per ħut eżempju. u Xewka għaġin. le. Ħut u Ej, għaġin. Ma lawx ħut bla xewka. Mela ma għawx il-pixxi spatu kollu waħda fin-nofs. Ma dak għax ikun kbir. Is-selmin. Għax ikun kbir jaqsmuh minn nofs. U s-selmin. Kull waħda. Ma inti fili tħobb. Ma nħobbx pereżempju Fix l-awrat li toqgħod Tadda biex dik miżix xiberra. Dik natfu tajjeb, Jiena ma tammur f'restorant ngħidilhom għal kull il-ħut inħobbu wkoll. Għal kull xewka li kerb xej, u attenti. Għara ma tentux il-parir tiegħu ta' Le ħut, ħut u għaġin. L-ġin li tiegħu. Ta' fis-sajjar? Le, Le. nikon naf, Jifhem għandu xi ħaġa minni mela. nikon naf. jikol biss. Isma, fil-ħajja personali l-aktar moment li ġalek tkun ferħan. Fil-ħajja Jura persona. tibqa' tiftakar. Twelit ta' tifla hu, tifla tiegħi. Miraklu. U kull achievement li kellha f'ħajjitha. Dejjem tani Kif soddisfazzjoni. affettwatek il-mewt ta' Tony Zarb? Ħafna, Għax rajtek emozjonat ħafna. ħafna, konti msifer. Konti għatla jellow il-konferenza. Kont taf imma li se jellura u xe. Il-ġimgħa kellimni kien tajjeb ħafna, jien sifirt is-sibt. Il-ġimgħa kellimni kien tajjeb ħafna u gurali għal-konferenza u għalli daqt narak. Is-sibt tlajt il-konferenza, il-ħadd bdejna wara l-ofsinar u bat li jeltin u għatlu jgħat il-konferenza jeltin għatlu nqala xi ħaġa, għatlu noħroġ nkellmek, għalli aħjar għalli għax għandi bżonn ninkellmek.
U ċempilli u għalli li miet. U ma stennejtiex. Ma stennejtiex għax il-ġimgħa imlejt kelli high hopes li kien tajjeb ħafna l-mod kif kellimna. X'kienet ir-relazzjoni tiegħek ma' Tony Zarb? Tajjeb ħafna, kbirt miegħu. Kif tiddeskrivih? Għax hu kien jidher He was a gentle giant. Ikun hemm problemi emozjonali kien jaqbad jibki. Mhux il-mod, il-karattru ta' Tony qatt ma kien dak il-mod konfrontattiv li kulħadd kien jaħsbu. Assolutament. Kien jiżbel u jiġġieled ta' drittijiet tal-ħaddiema, hemmhekk ma kien jitlifa'. Imma l-bqija bħala karattru kien ġentilissimu. Ġentili ħafna. Jiena kultant nkun id-dar waħdi u nibda ngħid jibdew għaddej il-qudiemanija, nies li ħallew d-dinja u nibda ngħid pereżempju Ray Mahoney miet pereżempju, li nafu ngħid daqshekk rajtu. Kultant qas nemmen li n-nies ikunu telqu għal dejjem. Għalaq sena Tony ġiġa. Ġunju. Diġà, inselmu l-memorja tiegħu. Dejjem. U ta' kontribut kbir l-ħaddiema. ħafna ħafna. U baqa sal-aħħar. Żgur. Jiena Tony nammiraħ ħajtu kienet il-union. Il-prinċipju tiegħu ma kien jixtriulu ħadd. Xej, u dejjem il-union. Il-union kienet ħajtu. Eħx hemmhekk. Isma, jekk insaqsik l-ikraħ moment tal-General Workers Union. Ikun minn barra Tony Zarb, għasina per eżempju minn ta' zaħira li l niftakar, taf kif? Għana jlek meta tmur ġo posta, relatat ma' xogħol dejjem. Għax l-ikraħ moment li kelli fħajti ma kien marbut xogħol u personali. Meta konti għadxol, konti għatlaqaw ċemprit li uħti, u għalt li l-papa waqaw u jatmitluf minn sensi ħadni l-isptar, u matmiet. L-argumenti dawk. Pero l-argument relatat ma' xol, meta tmur ġo posta xol, u tajdilom li għajit keċċew ħajla il-posta xol. Kelli momenti fej kienem postijiet ta' xol kbar, li għalqu l-bibin tagħhom u titmur tajt il-ħaddiema li ħajspiċċaw bl-impjieg mingħajr daw qatt m'għamlu xejn ħażin. Intom veru dak li kritikawkom illi meta jkun hemm gvern laburista qatt ma tipprotestaw. Dik dejjem l-istess skuża u l-istess affarijiet, inti trid fi dialogu soċjali. Ma jkunx hemm soċjali. malfej jipprotestaw. Inti fejn jkun hemm dialogu soċjali, inti jkun hemm xi ħadd li jitkellem u xi ħadd li jisma'. Il-problema li tinqal għandna meta jkun hemm gvern nazzjonalista u jien esperjenza jta xkun nirrappreżenta l-ħaddiema tal-gvern li ma jkunx irid jisma' xejn. Allura jkollok saj kellna problemi, naf il-ġimgħa l-għaddiet kellna l-azzjonijiet għax kien hemm tal-Air Malta għax kien hemm il-management li ma rridx itina data għall Pereżempju. Ma mbagħad meta tibda titkellem kulħadd jisimgħek. Inti l-ħaqt il-Joseph Muscat ukoll meta kont segretarju ġenerali u xek. Jiġifieri ma' Joseph Muscat. Ġieli kellek argument? Hija żgur. Argument fis-sens. Hija ta' diskussjoni. Ma' Joseph Muscat. Ma' Roberta Bela. L-istess. Suppost Roberta Bela jifmek lilek għax relazzjoni industrijali. Missieru kien involut. Hija żgur. U datela trabba Roberta Bela. Il-ġimgħa l-għaddiet kellna laqgħadu. Trabba fit-tarax tal-Union dan, jiġifieri. Kellna l-kwistjonijiet minħabba tuħ tad-dawl. Ġifieri konna laqgħa miegħu. U li kien mill-aħħar qabel l-ewwel ta' Mejju li għadda, Roberta Bela l-Prim Ministru ġie hemmhekk u qal nieħu pjaċir dar naturali tal-ħaddiem il-ġimgħa każjoni, ġifieri kif qed tgħid inti. Huwa tal-binja huwa midħla sew, Robert. X'inhi r-relazzjoni ta' ġew il-każjoni mal-Knisja? Tajba, ma jkunniex problemi, m'għandniex problemi. Qatt ma jkun problema. Ma l-arċisqof nintaqgħu ta' spiss. Mhux ta' spiss. Jiena l-arċisqof bil-kontroversi li forsi jkun hawn jiena nirrispetta ħafna. No pjaċir nisimgħu jitkellem, bravo ħafna, ovvjament ħadmu perfett. Imma jien nammira ħafna. Le, nitkellmu anke fl-ewwel tas-sena nintaqgħu morru nagħtu l-awguri u nitkellmu bejnietna, ħafna li intelligenti. Jo, semmejt li tattendi diversi konferenzi fejn ikun hemm diversi unions. U nimmaġina titkellmu anke inti titkellem fuq il-kondizzjonijiet tal-ħaddiema li għandhom Malta u ma ta' pajjiżhom. Kif ħarsu l-barrani lejn il-kondizzjonijiet tax-xogħol
U anka dak li nesila tiksa Prisoner Workers Union għal diversi ħaddiema. Affarijiet tajbin, speċjalment drittijiet ċivili. Ħafna jħarsu lejna tajjeb. Ikun hemm argumenti x'qegħdin nagħmlu ma nagħmlux kif qegħdin nagħmlu l-affarijiet qed jiġi. Xi kultant anki jkun hemm ħarira ejra lejn pajjiżna, jekk inti tieħu x-xogħol lil barranin, bejja nieħdu kumpanija li jkollha diversi siti ta' produzzjoni fl-Unjoni Ewropea u jien qed nieħu x-xogħol il ħadd ieħor. U għamilna diversi preżentazzjonijiet aħna darba kellna kumpanija li kienet ħatala u tkeċċi fuq 300 ruħ, għamilna kuntatti barra bħala Jokers Union, ġibna kumpanija ġdida, ħadet il-daw il-ħaddima kollha u ma kellix biżejjed nies ridna ġibu iżjed nies biex nagħmlu. U kienet il-Jokers Union li bdiet kollox il-proċess ħieħ. Aħna bdejna ma tgħaddihom il-gvern, għaddejnihom il-gvern biex sabu s-sit u llum hija waħda mill-iktar kumpaniji rinomati li hawn f'Malta. Tajjeb ħafna, mela, aħna din noqorbu lejn tmiem, tajjeb, ħanfakkar li dak li tisegwuna li għandna il-kompetizzjoni marbuta aktar kmieni Josef għalinna meta twilet u dik hija l-mistoqsija li aħna dejjem nagħmlu. Titlu biċ-ċans tirpu voucher ta' 50 euro grazzi għal Merkanti Restaurant jinsab fit-terazzin tas Suq tal-Belt lilek ukoll Josef sentuk voucher ta' 50 euro ħallet mursi kolikla ġewwa il-Merkanti. Terazzin tas Suq tal-Belt. Mbatajt il-Alfred ħajlek li ma plattieħu. Ħġiet nġemijak. Tista. Ħallas li inti mela f'dal każ. Ejjew it-tnejn. Ara skull waħda. Morru lunch. Int ma tistħis qed intoħ voucher ħad toħodulu. Ma xejtu guest. Tinsiex qabel titlaq ħalli nitkellmu ftit fuq il-kondizzjonijiet tax-xogħol ta' Iva Kalamita. se nitkellmu. U anke ħabba ċekk. Jekk daw pereżempju l-aħħar eżempju, daw irridu jitlu fil-union ma naċċettax xiġri. Xi dritt għandek li għax jagħmelu? Le, minn ħaddem ma jistax ma Le, jaċċettax. żgur, Alla ħares. U għadrit Ġiri fil-Kostituzzjoni. kun hemm min jgħidilhom ara, jekk titlu fil-union kiċċikom. Ikun hemm. U kontra liġi. U dik għalhekk iridu nitkellmu dwar id-dritt awtomatiku li ħaddiem ikun membru fi trade union. Għax ikun hemm employers diversi li ma jħalluhomx. U dak huwa dritt tal-assoċjazzjoni u dritt fil-Kostituzzjoni. Dan suġġett interessanti issa. Jiena jaqbilli titlu fil-Jokers Union. Jekk Għax għandkom paga iktar mill-li suppost. Ħatonqos fil-dal-każ. Mela tina aktar. Ma tonqos. Le, t-tizdiet. Isma, li għal Alfred, għaxan interessanti u Moġbitux. Il-direzzjoni moġbitix. Le, ma da, tħallix tilab moħħok, jek titħol flulin il-pakatijak ħatol aktar. Tinsiex inti manager, Isma, ek tidħol fil-union, ma tistax iġi, ma tistax tuħu sikkem tritu. Ma sax tħossek kem trid, ma nasek mux bil-liġi, u l-li mux bil-liġi. Għaw minnu sekk kull ġimma. Jara, skull wahda, għaw minn joħrot sena sekk. Kum ma jiflaħx. Forse kum ma jiflaħx. Jew toħroġ ila, per eżempju. Ma dikx problema, għaxu li ġila għandek inti. Isma, li għal Alfred, jekk għandek grupp ta' ħaddim, 20 ħaddim, li 8 minnhom daħlu fl-union ġew jaqgħu jqumux għalilhom li mallem li jekk tidħlu f'union ħankeċċikom. Immintom bħala union issiru tafu li barra dawk it-8 hemm il-kumplament. Kif jidħlu qed jibżaw l-union tidħol hemmhekk. Hija mela. U nitkellmu u jekk hemm bżonn nafu li l-employer ikollu jkun hemm il-ħaddiema lesti jiġdu li da qed jeddidhom biex ma jidħlux fil-union nistgħu nirrapportaw għax għandek dritt kostituzzjonali dak li jissejħ dritt tal-assoċjazzjoni. Ifferma ċekk Alfred. Ejju se niffermali. Ejja ħammorru. Mela, nagħlqu hawnhekk il-podcast tal-lum ukoll. Ħatihom ir-riċetta tar-rummin? Le, mhux ħantihom m'hemmx ħinu. U wejja tijiem. Mela, granita tar-rummin. Mela, inti ma tafx is-sejr u attent. Ek joġbok. Għax ma jafx sajjar u jgħat il-riċetti, tista' tifhimha? Granita tar-rummin għandkom bżonn 4 rumminiet Meta jkun żmienu. 500 millilitru meraq. 4 marif zokkor ħafifa ta' di. Mela trid ħafna dik rummin, għax dak ma tantx ġoħroġ meraq naħseb hu. 4 rumminiet, irid ikollok s-saħħa li tasarhom. 4 rumminiet jew 500 millilitru meraq, 4 marif zokkor u nofs kuċċarina meraq tal-lumi, daqshekk biss. Tasek? Issa kif tagħmilha? Aqsam ir-rummin u uħroġ iż-żerrija. Għandek biċċa xogħol mhux ħażin.
Mamma mia. Għafas. Għafas bejn idejk biex toħroġ il-mera. Għafas. Għafas kollox minn passatur biex tieħu l-mera kem tista' il-lum għawdok il-magnet. Għaw bin-sifer. Tixjew minn Tules. Għaw bin-sifer. Ta' sarabis il-ximerras. Għadda xierba. Kun darba li tmur Tules. Għadda. Mela, wara pizzerija, jek se tuża l-meraq lest, għaddi mill-ewwel numru 4. Ta' riċetta ġifieri. Ġodix tal-ħġiex baxx, ħallat flimkien il-meraq u t-sokkor, ħawwat sakemm it-sokkor jinħall. Daħħal fil-freezer għal 4 sigħat, imma kull 30 minuta. Iftaħ il-freezer u ħawad bil-furketta. Fija naqda x-xogħol imma tiġi tajba. Biex is-servi joħroġha minn qabel ħalli għad inħall naqra, x'imma tkun. Doqtajn, ġifieri għamilta. Ċiva, jien għamilta di vintajta jien. X'għamilt intajja, nintaqgħu bħalhom 8 ma jtaqgħu. Grazzi lil kulħadd ippermettu li nirringrazzja lil dawk li qegħdin jgħinuna, grazzi lilek Josef. Ringrazzjakom Grazzi tas-support tiegħek ukoll lejna u tar-rispett li għandek lejna. Grazzi aħna napprezzaw immens u aħna rispett kbir lejn il-General Workers Union u tmexxija tagħha. Grazzi l-MRCD Limited Bathrooms and Ceramics għal kmamar tal-banju li għandkom bżonn, Beati Pawli Restaurant fi triq San Pawl il-Belt tiklu tajjeb ta' veru. Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Easy Gas Malta Limited, Royalty Bedding, SMS Mondial, Mercanti Restaurant fit-terrazzin tas-suq tal-Belt tiklu tajjeb ta' veru, Aladino Carpet Center, Jewel Box, Silvia Bazar, Sherry's Estate, Centro Moda, Rotunda Cafe Bar, Noel Auto Dealer. Grazzi lil kulħadd fisem id-direzzjoni tal-podcast inselmulkom jienu George. Bye. Dal-podcast ġim iġġub lilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Beati Pawli Restaurant.